Matul il-laqgħa tal-Kumitat dwar ix-xogħol tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Gvern ingħata sa nhar il-ħamis li ġej biex jiġi lura b'data ta' meta għandha tkun diskussa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kontra il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi. Il-Partit Laburista minkejja l-U-turn li għamel il-Gvern xorta għadu qed jisħaq fuq l-urġenza li tkun diskussa fil-Parlament ħabba diversi raġunijiet. Meta kien qed jieħu sehem fil-Breakfast News ta' One, id-deputat mexxej Laburista Anxlu Farrugia qal li l-Grupp Parlamentari Laburista qabel li d-diskussjoni għandha tkun saret sa tmiem il-ġimgħa d-dieħla. Jiena ngħid u naħseb illi aħna qegħdin naqblu l-koll bħala grupp, qegħdin naqblu anzi bħala grupp illi m'għandix tkun iktar tard minn ġimgħa minn nhar il-ħamis li ġej. Mhijiex biss l-Oppożizzjoni li qed tisħaq fuq il-ħtieġa li l-mozzjoni tkun diskussa, iżda wkoll id-deputat Franco De Bono u d-deputat indipendenti Jeffrey Policin Orlando li wkoll kien intervistat fil-Breakfast News ta' One. Li ġara l-bieraħ huwa vot ta' sfiduċja ieħor u jista' jipprova jdawwar il-kliem kemm irid il-Ministru Ostingat fl-operat tal-Ministeru immexxi minn Ostingat u għalhekk jiena qed nissuġġerixxi li xorta għandna niddiskutu x'wassal għal din id-deċiżjoni li ħanerġa' ntenni u ninaqat ma' dak li qal l-editur ta' Times of Malta. Illum kienet deċiżjoni biżarra ħafna, bla spjega, bla konsultazzjoni, inaċċettabbli. Matul il-laqgħa tal-bieraħ Franco De Bono ddikjara li se jressaq emenda l-mozzjoni biex jitlob riżenja ta' Ostingat, dan flimkien ma' dikjarazzjonijiet li se jivvota kontra l-budget b'Ostingat fil-Kabinett. Qudiem din is-sitwazzjoni, id-deputat mexxej Laburista Anxlu Farrugia jgħid li l-inċertezza issa telet f'livell fejn qed tiġi manifestata. L-inċertezza hija għaddejna, però issa qiegħda telat f'livell fejn hija manifestata. Għandek inċertezza ċara illi il-Gvern għandu problema ta' governanza. U għandu problema wkoll ta' kif ħajmexxi x-xogħol leġislattiv. Tinsiex meta l-Gvern għandu problema ta' governanza, però għar illi qed isib diffikultà kif imexxi l-aġenda fil-Parlament, allura jasal f'punt fejn bagħad jieħu ċertu deċiżjonijiet. U naħseb dak il-punt fejn il-Prim Ministru sa qed jieħu deċiżjoni. Jekk imux għall-elezzjoni jew le, ovvjament qegħdejjem qed jiġi fil-qrib. Min-naħa tiegħu Jeffrey Policin Orlando meta mistoqsi jekk il-Prim Ministru għandux imur għall-elezzjoni ġenerali qal li l-opinjoni tiegħu ilu jagħtiha sena. Jien l-opinjoni tiegħi il-nintija sena, dana kienet ovvja sen ilu l-imdirezzjoni mixjin fiha, ma naħsibx li huwa stat feliċi, imma d-deċiżjoni finalment hija tal-Prim Ministru.